Kristu rigward din l-assegnazzjoni għall-apostli u li kell tijaj u li namel dejjem il-volontà tal-missir tijaj. Ara il-volontà ta' Kristu. Li kell tijaj u li namel il-volontà tal-missir tijaj. Għamli l-vera soddisfazzjon ta' qalbna meta aħna nagħmlu dak li Alla jrid. Għanna nsibu ċentru tagħna u nifirħu u nitfarġu tassew din l-okkazjoni li nunuraw l-Alla. Il-nedmin għaw u tiġi sofferenza fuqhom, ma jdux grazzja tal-dik, il-vera grazzja tal-Alla, tiġi sofferenza fuqek, xi ħaġa kontra qalbek, di grazzja tal-Alla u t-leżiz, tantu ma prezzjużi is-sofferenzi illi Santa Teresa xieħa ta' ħallit miktub u semawa tajdra bosta drabi, jew imbati jew immut. Tifmu għadik il-kelma jew immut għax jekk ingħax minn għad-batija, isu test ta' żmien x'jiena nagħmel. Imma perswadi il-bliedem bil-batija. Li l-batija don talla, grazzja talla, ġid dawlek Alla. U għallek minn għaddisin għallunna kull den jahudu bġid. Ta' fidinja, għalfejja ta' fidinja. Għal-ħalek, għal-ħagġa wahda, biex inti tarsu, tistudjaħ, u tħobbu s-serviħ, ta' mid-volontà tijaw, u bekk mur il-ġenna. Il-bqija minn tixal, il-bqija zmin moħli, zmin mitlub, u għati preparuħak għas-sofferenzi, għad-batijiet, ta' wara mewtek. Da li għandu jdaħħal f'qalbu l-bniedem ruħi. Ħwejjeġ li perswaduħ, specialment fuq Alla, li huwa missier. Għandek din l-idea f'Alla li huwa missier. Għaliex biża għandek. Meta taf li għat ma missierek, moħħok kwiet. Mbagħad x'missier għandek tas-sema li jista' kollox, li għandu l-mezzi kollha biex jissallevak. U l-ħadd ma jista' jagħmillek dini jekk ma jippermesso xu.